F'diskussjoni li varjat mis-saħħa mentali, iż-żgħażagħ, l-edukazzjoni u t-trobbija flimkien mal-atleta Nila Ġus u l-imprenditriċi Donna Cardona, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qal li sar ħafna investiment fil-qasam sportiv imma hemm fejn isir aktar. F'attività mtella mill-Partit Laburista fil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt bit-tema Room for Ideas, il-Prim Ministru Abela propona li fl-iskejjel jibdew isiru eżerċizzji speċifiċi li jgħinu lill-istudenti jibnu aktar konfidenza fihom infushom. Huwa qal li l-edukazzjoni m'għandix tkun imsejsa biss fuq il-homework u f'dan il-kuntest tkellem dwar l-importanza tal-isport u l-eżerċizzju fiżiku. Dwar is-saħħa mentali, il-Prim Ministru Abela qal li l-ikbar sfida hija l-istigma. Hawn irrefera l-istrateġija tal-Gvern maħsuba li tqarreb is-servizzi lin-nies fil-komunità bi sptar mentali ta' 130 sodda ma' ġenb Mater Dei. Għalli fil-budget għal din is-sena, il-Gvern alloka 4,5 miljuni euro biex is-servizzi marbuta mas-saħħa mentali jingħataw fil-komunità. Il-Prim Ministru Abela tkellem dwar is-CDAU, it-taqsima tal-assessjar tal-iżvilupp tat-tfal li preżentament taħdem minn binja f'Salluqa. Qal is-servizzi ta' din it-taqsima huma eċċellenti imma l-binja mhijiex. B'Dr. Abela jgħid li l-pjan ta' rilokazzjoni jinsab fl-aħħar stadju. Dwar l-isfida tal-fertilità baxxa fil-pajjiż huwa qal li l-Gvern irid ikompli bit-twettiq ta' pakkett ta' miżuri għal bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Qal ukoll li Malta hija wieħed mill-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li twettaq inċentivi biex tgħin lil dawk li għadhom jibdew id-dinja tax-xogħol jimirħu fil-ħolm tagħhom. Bil-Prim Ministru jżid li dan kollu huwa frott ekonomija li trendi. Il-Prim Ministru Abela qal ukoll li l-Gvern qed jagħti appoġġ finanzjarju anke permezz ta' mentorship u ġab l-eżempju ta' kumpanija li żgħar f'Għawdex. Spjega kif il-Gvern qed jimbotta l-idejat imprenditorjali taż-żgħażagħ u r-riżultat ta' dan, is-suq ta' xogħol, qed isir wieħed iktar dinamiku u jrendi f'impjiegi ta' kwalità. Huwa qal li Malta hija unika fis-sens li f'kull stadju tal-ħajja tal-bniedem mit-twelid il-qudiem l-istat jieħu ħsieb li ħadd ma jitħalla lura. Temm jgħid li l-ħaddiema Maltin illum il-ġurnata qed jieħdu l-aqwa opportunità u għalhekk il-pajjiż ma jistax jaffordja jħalli l-popolazzjoni Maltija tiġkien.